Il-familja għal Gaetano kienet fil-quċċata tal-prijoritajiet tiegħu. Rid inissel fiha valur insar ta' rispett u stima lejn kulħadd, ikun min ikun. Kien iqatta' ħafna ħin mal-familja u dejjem irrealizza li ħinu kien l-aqwa ħaġa li seta' jagħti lill-uliedu. U m'għandniex ngħidu, kien iferraħ kull ċelebrazzjoni familjari b'xi kanzunetta ħelwa għall-okkażjoni. L-Adam jizzewweġ riżu biex jibni familja, bismin mal-fin tal-dinja, dan istabeħ misteru. Il-familja kienu ħobba wis tal-ħaġa. U dejjem kien jgħid kemm nixtieq għandi familja kbira. Fil-fatt mal-fittiex kanta waħda fuq il-familja ma kellix tfal. Kanta għamel kanzunetta li kellha 7 tfal. Semma 7 tfal. Ninet, Parlin, Ġuljana, daw kollha kienu tfal tagħna. Fil-fatt kellna 11.